Jum sħiħ għal plawċin bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jattendi wkoll l-ikla tradizzjonali ta' kull sena, l-ikla tal-ħbieb li għalija kien hemm preżenti dawk kollha li jagħtu l-kontribut tagħhom fil-Partit Nazzjonalista fil-ħidma tiegħu f'Għawdex. L-ikla ġiet imtella mill-Kumitat Reġjonali tal-Partit Nazzjonalista ta' Għawdex fil-lukanda ta' Ċenċ fis-Sannat bil-preżenza tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista u l-kandidati u l-kunsillieri Għawċin. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello u uffiċjali oħrajn tal-partit. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li attivitajiet bħal dawn ikomplu jsaħħu l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista, ħidma li qed wassal għal tragwardi b'saħħithom fil-Gżira Awċija. Bernard Grech saħaq li huwa importanti li l-politiċi ma jinsew qatt il-Gżira Awċija u l-poplu Awċi huwa ta' importanza kbira li bħala partit il-Partit Nazzjonalista jkun preżenti sabiex ikun jista' jkompli jifhem aktar il-bżonnijiet tal-Awċin u fakkar li Għawdex minn dejjem kien priorità għal Partit Nazzjonalista fejn fi gvernijiet passati dejjem investa fi proġetti maġġuri li għamlu differenza. Intant fost numru kbir ta' Awċin f'atmosfera mill-isbaħ dawk kollha li kienu preżenti irringrazzjaw lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tal-preżenza kontinwa tiegħu f'Għawdex dan apparti li ngħataw xi donazzjonijiet li nġabru matul dawn il-jumej ta' attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista fil-Gżira Awċija.